Meta ninsabu fuq l-adba ta' edizzjoni oħra tal-kunċert Rockestra li għandu t-tema More Than a Feeling u se jsir is-Sibt, il-President George Vella żar iċ-ċentru ta' Malta l-firi u l-konvenzjonijiet l-MFCC f'Taqali biex isegwi mill-qrib l-aħħar tħejjiet għal dan l-appuntament tant mistenni. Minn dan l-aħħar kunċert Rockestra taħt il-President Vella bħassoltu se tgawdi l-Malta Community Chest Fund Foundation. Flimkien mad-direttur artistiku ta' Rockestra Paolo Borg Bonaci, il-President ta' Malta tkellem mal-volontiera li kienu għaddejjin fuq xogħolhom b'entużjażmu li ma bħalu. Id-direttur mużikali ta' Rockestra ta' din is-sena se jkun Aurelio Belli li wkoll ingħata l-għajnuna mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Tlabna lil Borg Bonaci jgħidilna aktar dwar dan il-kunċert ta' mużika rock għal din is-sena. Rockestra għal min ġa attenda u forsi ma attendix huwa l-Orkestra Nazzjonali ta' Malta, l-Orkestra Filarmonika, tistieden kantanti minn xena mużikali minn rock u minn xenijiet oħrajn u nagħmlu mużika minn bands bħal AC/DC, Beatles, Queen, Rammstein, Skanka, Nancy, Radiohead, hemm swing ta' minn songs mill-60s u għaddejjin sa rock tal-ġurnata tal-lum, ġifieri hawn spettaklu ta' dawl, effetti speċjali, però importanti bass kbir u dan il-bass jitransmetti għax tkun qed tgħin fl-aħħar mill-aħħar il-Malta Community Chest Fund. Rock on.